insaqsi l-nifsi ma kif minix normali. Ma nħares kif ħarsu sħabi lejn nisa. Jew ma nħoss dik il-ġibda li jħossu sħabi lejn in-nisa. U hemmhekk kien fejn bdejt ninduna li jiena persuna gay. U allura tlaqt għamil sentejnix ma l-ex marna tiegħi qabel iżżewwiġna, żewwiġt u kelli żewġ tfal. Qed bikkini għax vera qed inħoss il-weġa tiegħek. Meta għaddejt mill-mument li ma stajtx inkun hemm u kien another father figure ta' veru għal dawn żewġ tfal. Irrid nirrikonoxxih dan mhux vera. Għax xaqta ma' ħabib tiegħu jaħasra. U ma kellix esperjenza. Jiena kont noqgħod ġew Gallasco fl-istess villa ta' Ron li rebaħ Sanremo fin-96. U hemmhekk ukoll fejn missejt għall-ewwel darba il-kok, id-droga. Jien għamil żmien norqod u noħlom illi qed narhom f'kaxxa bajda. Manuel Balzan magħruf bħala Tristan B, il-mistieden li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.